Wara li xerret informazzjoni falsa fuq Tonja Bela u orkestra kampanja sħiħa kontrih fi Brussell, Simon Busuttil qal li l-Partit Laburista għandu jfittex kunsens fuq nomina oħra. Għal dan reaġixxa l-Partit Laburista li nota kif minflok għala ħalqu u għal mija kulpa l-informazzjoni falsa li xerret u li wara kollox lanqas biss twemnet fil-kampanja elettorali, il-kap tal-Oppożizzjoni fi stqarrija qal li jrid joffri li tal-kunsens biex jagħmel onur lil Malta. Il-Partit Laburista qal li Simon Busuttil qed jipprova jiddevja l-attenzjoni mill-fatt li dan il-vot kien riżultat ta' strateġija aggressiva u distruttiva infassla f'laqgħa mid-Dar Ċentrali fejn kien maqbul li kundanna kontra pajjiżna minn xi istituzzjoni Ewropea tiswa 100 lodeb. Dettalji din il-Kamra tal-Aħbarijiet żvelatu l-ġimgħa li għaddiet u qatt ma kien miċħud. L-istqarrija tal-Partit Laburista kompli tgħid li Busuttil jaqbillu jifhem li l-poplu Malti Wawċi jistmer dan it-tip ta' logħob li ġab diżunur fuqu biss. Attitudni li tikkuntrasta ma' dik li ħal Partit Laburista fil-passat fejn f'kull każ l-interess ta' Malta dejjem tpoġġa l-ewwel u qabel kollox. Fost oħrajn il-partit fakkar fin-nomini ta' John Dalli, Tonio Borg u Luis Galea, meta l-Gvern Nazzjonalista uża il-jett li jażilhom waħdu u li minkejja dubji li tqajmu, il-Partit Laburista ħadem bla għeda għal ġid ta' pajjiżna. L-istess tattika li Simon Busuttil uża nomina ta' Tonja Bela ipprova jużaw wkoll fil-każ ta' Carmenu Vella, iżda ma kellux suċċess minħabba affarijiet li ma ddependewx minnu.